Il-Ministru għall-Ġustizzja u r-Riforma tas-settur tal-Kostruzzjoni Jonathan Attar tippresjeda tnedija minn Property Malta tar-Reġistru tal-Prezzijiet tal-Proprjetà, inizjattiva li qed tintroduċi livell ġdid ta' trasparenza fis-suq tal-proprjetà f'pajjiżna. Din pjattaforma online ġdida żviluppata minn PwC Malta li tipprovdi data dwar il-prezzijiet ikkuntrattati tal-proprjetà residenzjali. Is-servizz disponibbli fuq bażi ta' abbonament u bbażat fuq atti notarili reġistrati mill-2018 il-qoddim b'aġġornamenti kull 6 xhur. Hawn wieħed jista' jsib diversi tipi ta' proprjetà residenzjali u toffri metriċi ewlenin fosthom il-prezzijiet medji skont id-daqs u żoni. Fid-diskors tiegħu il-Ministru Attar saħaq li s-suq tal-proprjetà għandu wkoll dimensjoni soċjali li taffettwa b'mod dirett lill-familji speċjalment lil dawk li qed jixtru l-ewwel dar tagħhom. Spjega li filwaqt li l-professjonisti jistgħu jabbonaw is-servizz iċ-ċittadini se jkollhom aċċess bla ħlas għall-informazzjoni speċifika dwar proprjetà. Dr. Attar żied li r-reġistru se jnaqqas l-iżbilanċ fl-informazzjoni u jikkumplementa r-riformi tal-Gvern biex jissaħħu l-istandards u l-fiduċja fis-suq. Dan huwa żvilupp importanti ħafna s-settur tal-proprjetà għaliex għall-ewwel darba se jkollok għad-disponibilità tal-operaturi imma anke tal-pubbliku ġenerali servizz illi se jistabilixxi dak li huma prezzijiet għabbażi ta' informazzjoni fatwali u mhux dak li huma suppożizzjonijiet jew inkella prezzijiet li jkunu riklamati fis-suq. Sandro Ketkuti li kien il-moħħ wara dan il-proġett bla preċedent tenna li dan hu żvilupp mill-aktar importanti għal min qed ifittex li jixtri proprjetà. Huwa importanti għax issa d-dejta li għandna u l-informazzjoni li għandna dejjem kienet ibbażata fuq prezzijiet irriklamati, mhumiex prezzijiet fattwali. U għall-ewwel darba fl-istorja ta' pajjiżna se jkollna indiċi se jkollna Price Property Reġistri illi ħajkun ibbażat fuq kontratti fattwali. Min-naħa tiegħu Michael Stivala, il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi l-MDA, irringrazzja lill-Ministru Attar tal-kooperazzjoni biex dan il-proġett seta' jitwettaq.